Il-qorti preseduta mill-imħallef Giovanni Grixti ċaħdet it-talba ta' Joseph Muscat biex iħassar l-investigazzjoni kriminali li wettqet il-Maġistrat Gabriella Vella dwaru u dwar il-kompliċi tiegħu b'konnessjoni mal-beħ fraudolenti ta' 3 sptarijiet. Fl-istess waqt u xorta sejnata aċċess għall-inkjesta li saret mill-istess partijiet u l-aċċess sejnata għall partijiet li rigwardjaw lilu. Id-deċiżjoni tal-qorti kienet marbuta mat-talba tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat sabiex il-Maġistrat Vella titneħħa minn din il-kawża u kien talab li l-inkjesta tiġi sospiża sakemm tiġi deċiża it-talba. Però l-imħallef qal li minħabba li l-inkjesta ġiet konkluża it-talba ta' Muscat ma kienitx għadha relevanti. L-qorti qalet ukoll li partijiet mill-inkjesta maġisterjali tal-Vitis li jirreferu għal Joseph Muscat għandhom jitqiedu għad dispożizzjoni tiegħu. Tal-meta sa issa il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għadu ma jingħatax aċċess għal din l-inkjesta. Fil-qorti mill-avukati ta' Joseph Muscat intuża lingwaġġ simili għal dak li qed juża l-Prim Ministru. Fil-fatt il-President Onorarju tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina qal li dan kollu seħħ biex tiddajjef il-pożizzjoni tal-Avukat Ġenerali u l-Avukat tal-Istat biex bekk Joseph Muscat ikun jista' jara l-provi li nġabu kontrih fl-investigazzjoni kriminali qabel jiġi akkużat fil-qorti. Joseph Muscat ma kienx preżenti fil-qorti għal din is-sessjoni minkejja li ftit tal-minuti wara li ntemmet is-seduta kien preżenti f'xandira live fuq it-televiżjoni.